U stmati li madwar 56% tal-popolazzjoni Maltija nefqet il-flus fuq xi forma ta' attività tal-logħob fl-2015. Dan hu ekwivalenti għal 195,300 persuna tal-fuq minn 18-il sena. Iżda mbagħad hemm madwar 46% tal-popolazzjoni illi pparteċipat f'xi forma tal-logħob bl-aħlas. Dawn il-figuri li juru li s-servizzi tal-logħob saru komponent essenzjali fl-attivitajiet rikreattivi fid-Djar Maltin ħarġu mill-ewwel stħarriġ xjentifiku li għamlet l-Awtorità Maltija dwar il-logħob bejn l-2015 u l-2016, illi ta' stampa aktar ċara tal-livell tad-dipendenza fuq il-logħob tal-Maltin. L-istħarriġ magħmul mill-ekonomista Gordon Cordina wera kif il-Maltin nefqu madwar 125 miljun euro f'servizzi tal-logħob matul 2015, ekwivalenti għal madwar 2.8% tan-nefqa totali tal-konsum f'kull dar. U stmat li persuna li tilab il-flus tonfoq medja ta' 12.30 euro fil-ġimgħa fil-logħob. Il-logħob tal-Lotterija Nazzjonali hija l-iktar forma popolari tal-logħob fost il-Maltin, fejn hu stmat li jintefqu iktar minn 400 euro kull sena minn min jittanta xortih fil-lotterija. Dan hu segwit bl-infiq fi stabbilimenti u ħwienet tal-logħob fejn fis-sena kull min jilab jonfoq ma' 660 euro fis-sena. Warahom jikklassifika il-logħob tat-tombla. Hawn jintefqu medja ta' 416 euro fis-sena mid-dilettanti. Xejra interessanti li ħarġet mill-istħarriġ kienet illi l-iktar persuni li jlabu flushom huma dawk ta' 45 sena jew akbar u li għandhom livell ta' edukazzjoni li tilħaq il-livell sekundarju u li m'għandhomx impjieg. Gordon Cordina nnota li l-problemi tal-logħob huma evidenti f'dawk il-forum tal-logħob li mhumiex regolati mill-Awtorità Maltija dwar il-logħob. Fejn in-nies jinvolvu ruhom f'logħob illi huwa regolamentat huwa wkoll reġistrat taħt l-awtorità, hemmhekk il-problemi huma iżgħar u dejjem hemm ukoll fejn wieħed jista' jirrikorri f'każ li jiltaqa' ma' problemi f'ħajtu minħabba li jkun qabad din it-tip ta' attività li tkun qiegħda tfixklu. Mill-banda l-oħra fejn ikun hemm logħob li mhuwiex taħt l-ambitu tal-awtorità hemmhekk li jista' jkun il-problemi jkunu ikbar. Fil-waqt li rikonoxxa li l-industrija tal-logħob qed tħalli effetti pożittivi fuq l-ekonomija Maltija, is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri saħaq li għal dan l-iżvilupp il-Gvern għandu jkompli jibni fuq politika soċjali li tħares l-interessi tan-nies sabiex dan il-mezz rekreattiv ma jħallix impatt soċjali negattiv. Stqarr li dan l-istudju se jgħin il-Gvern ifassar politika diretta biex tajn lill-konsumatur. Urek qabel konna miżura ħnimplementawha fuq livell ġenerali u forsi kollha ċertu effett. Illum il-ġurnata qed ngħidu li il-profil tan-nies li għandhom problema jvarja bejn 2000 u 4000 ruħ u nafu minn fejn ġejjin u kif wieħed jista' jindirizza mill-lat ta' politika il-politika specifically fuq dawk l-ammont ta' nies u fuq dak il-profil. U l-effett allura mbagħad ir-riżultat ta' dik il-policy tkun ħafna ikbar. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Awtorità dwar il-logħob Joseph Kuxkiri sostna li dan l-ewwel studju tax-xorti tiegħu għandu jgħin il-partijiet interessati jiżviluppaw politika bbażata fuq riċerka xjentifika u mhux waħda bbażata fuq impressjonijiet jew informazzjoni skorretta. Dan għandu jixpruna li f'pajjiżna jkun hemm dibattitu infurmat dwar l-impatti ekonomiċi u soċjali tal-logħob.